Għad daqs illum Għawdex mara daqshekk investiment. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela meta inawgura l-uffiċini il-ġodda tal-Awtorità Awċija għall-Iżvilupp Reġjonali il-GRDA fil-qalba tar-Rabat. Il-Prim Ministru qal li Malta Enterprise fl-aħħar snin għennet lil 1000 negozju fil-Gżira Awċija b'investiment ta' 17 miljun. Sostna li Għawdex huwa fiċ-ċentru tal-politika tal-Gvern u jrid ikun ta' eżempju għal Malta. Semma bħala eżempju l-fatt li l-qatt f'Għawdex huwa inqas minn dak ta' Malta. Huwa nnota li fl-2021 saru 31 miljun euro fi proġetti kapitali li jfisser li dan kien id-doppju ta' dak li ġara sena qabel, jiġifieri fis-sena tal-pandemija. Il-Prim Ministru qal li huwa sodisfatt li permezz ta' dawn l-uffiċini l-ġodda l-Awtorità Awċija l-Iżvilupp Reġjonali qiegħda f'pożizzjoni aħjar sabiex tgħin fit-twettiq tal-viżjoni fl-aħjar interess tal-Gżira Awċija. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru nnota l-kuraġġ tal-Gvern waqt żminijiet ta' sfidi internazzjonali bla preċedent, differenza mill-politika ta' awsterità li kellu pajjiżna fil-passat. Minnaħa tiegħu il-kap eżekuttiv ta' din l-awtorità, Mario Borg, qal li din il-binja se tkun il-post minn fejn hija se tagħti l-opinjoni tagħha dwar il-viżjoni għall-Gżira Awċija u osserva li l-awtorità ppubblikat numru ta' dokumenti li jvarjaw mill-aspett soċjali għal mudell ekonomiku għal Għawdex u qal ukoll l-awtorità għaddejja bi proċess ta' konsultazzjoni pubblika. L-ewwel nett għandha ħafna engagement ma' stakeholders, u meta ngħidu stakeholders mhux biss stakeholders Awċini, ġifieri kull min għandu interess f'Għawdex għalina huwa stakeholder. Ħankunu qegħdin naħdmu wkoll fi proġetti għandhom x'jaqsam ma' ippjanar u ma' proġetti bħal tal-Green Park f'Għawdex, kif ukoll napplikajna u qegħdin napplikaw għal proġetti li huma finanzjati minn fondi Ewropej. Preżenti wkoll kien hemm il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri, li qal il-viżjoni tal-Gvernija li f'din il-Gżira jiġu turisti ta' kwalità u anki jinħolqu niċeġ ekonomiċi ġodda. Qal li l-Awtorità Awċija l-Iżvilupp Reġjonali għaddejja b'ħidma sabiex ikun hemm il-Master Plan għar-Rabat biex ikun hemm spazji pubbliċi ġodda f'din il-belt. Intant f'Għawdex il-Prim Ministru Robert Abela iltaqa' ma' numru ta' rappreżentanti ta' sħab soċjali Awċin. Ir-rappreżentanti nnutaw b'sodisfazzjon li l-miżuri li qed jieħu l-Gvern f'Għawdex qed iħallu impatt pożittiv fosthom fit-turiżmu u jħarsu l-qudiem għal aktar ħidma li tkompli tkattar il-ġid.